Dr. Roger Gaspar, li jokkupa l-pożizzjoni ta' direttur fid-Dipartiment ta' Regolamentazzjoni fl-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa l-WHO, għal iżjed minn darba enfasizza li mhux biss mediċini ġeneriċi jridu jieħqu l-ogħla standards internazzjonali qabel ikunu jistgħu joħorġu fis-suq, iżda eventwalment dawk li għamluha fuq l-ixkafef tal-ispiżeriji huma tajbin u effettivi daqs l-innovattivi li ħolqu l-prodott fl-ewwel lok. They are in principle 100% similar to innovative ones. Fid-dawl tad-dikjerazzjonijiet perikolużi u mingħajr ebda evidenza xjentifika mill-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borch dwar mediċini ġeneriċi li jinsabu fis-Sistema Nazzjonali tal-Kura tas-Saħħa, One News poġġa ma' Dr. Gaspar biex nistaqsuh speċifikament dwar jekk hux vera li jeżisti differenzi bejn mediċina ġenerika u dik tal-marka li t-tnejn jiġu prodotti bl-istess ingredjenti. Waqt li jagħmel enfasi li t-terminu korrett mhuwiex mediċini tad-ditta imma mediċini innovattivi, id-direttur tal-WHO għalinna li m'hemm l-ebda differenza bejn mediċini ġeneriċi u l-istess mediċini innovattivi u allura il-pazjenti jistgħu jserħu rashom li l-effett tagħhom hu l-istess. The requirements are exactly the same for innovative products or generic products. I hope this justifies for people not to be concerned when they are consuming generics. Dr. Gaspar qal li fuq bażi tal-esperjenza klinika hemm ukoll konsiderazzjoni etika ġenerali msemmija fid-Dikjerazzjoni ta' Helsinki li hija aċċettata mill-komunità kollha medika. Din tisħaq li m'għandhomx jerġgħu jsiru testijiet meta jkun stabbilit li l-istess konċentrazzjoni tal-ingredjent attiv fil-mediċina ġenerika tkun farmaloġikament identika ma' tal-mediċina innovattiva u allura suġġetti għall-ogħla standards ta' prestazzjoni regolatorja. Dwar differenza fil-prezz bejn mediċini ġeneriċi li huma orħos u dawk innovattivi, Dr. Gaspar qal li f'dak tal-mediċina innovattiva hemm inkluż l-ispejjeż biex tkun saret ir-riċerka li waslet biex jinħoloq il-prodott oriġinali. Min-naħa l-oħra, manifatturi ta' mediċini ġeneriċi ma jkollhomx dawn it-tip ta' spejjeż għalkemm jibqa' meħtieġ l-investiment fir-riċerka u fl-iżvilupp tat-teknoloġija tal-produzzjoni. Dr. Gaspar għallinna li din is-sistema twassal ukoll għal bilanċ pożittiv fis-sistema tas-saħħa pubblika, fejn bl-istess allokazzjoni finanzjarja il-Gvern Malti bħal gvernijiet oħrajn ikun jista' jinvesti f'aktar prodotti, inkluż f'dawk innovattivi li jidħlu fis-suq b'mod kontinwu. Price should not be a criteria, but price is an advantage of generics, and generics are approved with the same quality standards than the innovative product. Għalhekk, kompla jisħaq li hi sitwazzjoni ta' benefiċċju kemm għall-mediċini innovattivi kif ukoll għal dawk ġeneriċi, meta l-proċess ikun imħaddem b'mod organizzat. Waqt li warrab kull dubji li xi mediċini ġeneriċi jistgħu jkunu inferjuri b'xi mod, Dr. Gaspar għalinna li l-użu tagħhom mhux biss jagħti aċċess usa għal kura lil kulħadd, iżda jsaħħaħ ukoll is-sostenibilità tas-sistemi nazzjonali tas-saħħa billi jħallu aktar lokal investiment f'mediċini innovattivi ġodda. Spjega li fl-aħħar 3 snin ġie stabbilita wkoll sistema ġdida li tinkludi lista ta' awtoritajiet rikonoxxuti mill-WHO fejn Malta flimkien mas sistema regolatorja kollha tal-Unjoni Ewropea kienet minn tal-ewwel.